Wara xhur ta' ħidma ta' restawr konservazzjoni, il-ħadd filgħodu l-vara tal-Madonna tal-Ġilju reġgħet ħadet posta fil-Knisja Parrokjali tal-Imqabba. Maħduma mill-istatwarju Malti Giovanni Darmanin, il-vara hija meqjusa minn bosta studjużi bħala waħda mill-aqwa xogħlijiet artistiċi tiegħu. Iċ-ċelebrazzjonijiet bdew fl-10 ta' filgħodu b'qudiesa solenni fil-Knisja Parrokjali segwita mill-kxif uffiċjali tal-vara restawrata flimkien mal-pedestal u l-bankun tagħha li wkoll għaddew minn interventi estensivi ta' restawr. Kien proġett kompless minħabba l-fatt li kellna naħdmu fuq materjali differenti, kien hemm ħsarat varji minħabba l-fatt li l-ewwel nett il-vara toħroġ darbtej fis-sena bħal xquq, kien hemm ħafna varniċi l-isfar, għamilna konsolidazzjoni, għamilna interventi ta' tindif, il-pedestal kellu ħsarat konsiderevoli, kien hemm ħafna biċċiet neqsin u maqsumin. Dawk preżenti kellhom l-opportunità jitgħallmu aktar dwar il-valur artistiku storiku ta' din l-opra tant tażiża. Minn barra l-valur artistiku tagħha, il-vara għandha wkoll tifsira devozzjonali qawwija għall-komunità mqabbija. Dan l-avveniment qed isir f'sena tas-sew speċjali għas-Soċjetà Mużikali Madonna tal-Ġilju, il-Fratellanza tal-Immakkulata Konċizzjoni u l-Komunità Mqabbija. Hekk kif matula qed jiġi mfakkar il-150 sena anniversarju minn meta l-istess vara waslet għall-ewwel darba fl-Imqabba fl-1876. Illum ftaħna il-festa li ħadd tkun qed tiċċelebra l-150 sena mill-miġġija tal-vara artistika u devota tal-Madonna tal-Ġilju u għamilna dan bil-inawgurazzjoni tar-restawr u l-konservazzjoni tagħha u l-elementi kollha tagħha u li m'għandix dubju li ħad tiftaħ il-kapitlu ta' festa mill-akbar għal-ġieħ il-Madonna tal-Ġilju. Dan l-avveniment jagħti bidu għal ġimgħa ta' ċelebrazzjonijiet f'unur il-Madonna tal-Ġilju li jilqu l-qofol tagħhom fil-festa fil-21 ta' Ġunju. Avveniment li jfakkar il-valur tal-wirt kulturali u reliġjuż tal-komunità u l-importanza li dan jibqa' jiġi preservat għal ġenerazzjonijiet futuri.